Fil-Palazz tal-President il-Belt Valletta, l-President ta' Malta Giorgia Bella presida l-ġurament tal-ħatra tal-imħallef Antonio Mizzi u l-Maġistrati Aaron Buġġejja u Charmaine Galea. Preżenti għal-ġurament kien hemm il-qraba tal-imħallef u l-Maġistrati ġodda. L-imħallef Antonio Mizzi nħatar maġistrat 26 sena ilu. U għatkellem dwar kif se jaħdem biex dejjem jieħu l-aktar deċiżjoni ġusta u mhux neċessarjament l-aktar waħda popolari. Il-Maġistrat Aaron Buġġejja huwa l-kap tat-taqsima tad-dritt kriminali fl-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Il-Maġistrat stqar li kien ilu jaspira għal dan il-jum sa minn ċkunitu. Il-Maġistrat Charmaine Galea speċjalizzat fil-liġi ċivili u tal-familja. Fl-indirizz tagħha qalet li tul il-karriera tagħha talmet tirrispetta bisħieħ lil-ġudikant. U l-Prim Imħallef Silvio Camilleri tkellem dwar in-nuqqas ta' riżorsi li sissa kellu jaffaċċja l-qasam ġudizzjarju f'pajjiżna. Tkellem ukoll dwar ir-rapport tal-Kummissjoni għar-Riforma tal-Ġustizzja u esprima x-xewqa li l-ġudikatura tkun konsultata aktar. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat fakkar li l-Gvern ikkommissjona r-rapport minn grupp ta' nies indipendenti. Fakkar li sissa saret biss l-ewwel fażi tar-rapport u li għad fadal ħafna lok għal konsultazzjoni. Fakkar ukoll li bidliet amministrativi jeħtieġu l-approvazzjoni ta' 2/3 tal-Parlament. It-tieni rapport preliminari se jkun preżentat fil-futur qrib. Il-President Giorgia Bella faħħar lil dawk li ħadu l-ġurament u tkellem ukoll dwar ir-rapport tar-riforma tal-ġustizzja. Spjega li minn dan ir-rapport joħorġu biċ-ċar żewġ problemi: id-dewmien fil-każijiet kif ukoll il-mod kif jiġu appuntati u dixxiplinati imħalfin.